Kien hemm mumenti fejn bejn 53 pajjiż membru tal-Commonwealth kienet qed tinħass ċertu firda għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella meta waqt l-10 laqgħa ta' gvern li jisma' tkellem dwar il-laqgħa ta' CHOGM li s-sena d-dieħla se ssir f'pajjiżna. Kienet waslet fi stat diżastruż. Fis-sens li ma kellek xejn xaqqat, kien hemm sens ta' firda, sens ta' dawk li huma sinjuri, dawk li mhux sinjuri, dawk li huma demokratiċi, l-oħra inqas demokratiċi u dan affarijiet kollha. U kien assolutament esperjenza kera. Il-pajjiżi li jiffurmaw il-Commonwealth huma ex-kolonji tar-Renju Unit u li llum il-ġurnata huma indipendenti. Il-Ministru Vella qal li din il-firda ma setax tibqa' għaddejja u spjega kif l-iskop tal-laqgħa tas-sena d-dieħla huwa li terġa' tinħoloq l-għaqda filwaqt li jkunu evitati suġġetti diviżivi. Żied jgħid li hemm il-ħsieb ta' inizjattivi ġodda bħal ċentru ta' eċċellenza l-istati żgħar kif ukoll fond ta' finanzjament għal proġetti fl-istess stati żgħar. Vella tenna li l-laqgħa ta' CHOGM tinvolvi ammont kbir ta' ħidma, madankollu Malta tinsab preparata sew għas-sena d-dieħla. Sissa iċ-ċertifikat li ħadna kien illi aħna qegħdin well ahead of the curve. Ġifieri fejn ħadd ieħor wara numru ta' żmien ikun għadu qed jipprepara, iċ-ċertifikat li ħadna kien li aħna qegħdin ħafna bil-qudiem fil-preparazzjoni kemm loġistika u kemm anke ta' materjal. Intant waqt l-istess laqgħa tkellem Tonio Casapinta li huwa uffiċjal fih dan il-Kamra tal-Kummerċ. Esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal kooperazzjoni li hemm bejn il-Kamra u l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Casapinta għamel referenza wkoll għall-Stakeholders Working Council. Sena u nofsilu inti ħloqt dak il-Joint Stakeholders Working Council li fid-dera tagħna qed jaħdem sew. Għandna kooperazzjoni mill-qrib mal-uffiċjali tal-Ministeru